Il-membru tal-Parlament Ewropew Mirjam Dalli iddikjarat li sistema ġdida dwar il-Gwardja tal-Fruntieri Ewropej, proposta mill-Kummissjoni Ewropea, m'għandix tidħol fuq il-kompetenzi nazzjonali. Iridu nsaħħu l-fruntieri esterni tagħna, imma hemm ħafna mistoqsijiet li għadhom mhumiex imwieġba. Mistoqsijiet dwar kif se tkun komposta din l-Aġenzija, ir-rwol li se jkollha u anke l-funzjonijiet li se taqdi. Li nsaħħu Frontex mhux biżżejjed, irridu sistema li tħares fit-tul, saħqet Mirjam Dalli. Dalli spjegat li t-teddid fuq is-sigurtà fl-Ewropa kixef numru ta' nuqqasijiet fl-Unjoni Ewropea u l-pressjoni qed tiżdied sew fuq il-fruntieri interni u anke dawk esterni. Għalhekk l-MP Maltija appellat għal sistema b'saħħitha li tassigura s-sigurtà taċ-ċittadini Ewropej fl-istess waqt li jkunu protetti d-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Fit-tmiem sena oħra ta' ħidma tkellem ukoll il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista Alfred Sant. Qal li huwa fl-interess ta' Malta li l-Ewropa issib tarf il-kriżijiet li qed taffaċċja. Sant qal li fl-aħħar sena l-MPs ħadmu sabiex il-poplu jifhem aħjar kif qed jintlaqat minn deċiżjonijiet meħuda fl-Unjoni Ewropea. U temm jgħid li l-MPs iridu jkomplu jwessaw u jsaħħu l-messaġġ tagħhom. L-importanti fix-xogħol tal-Ewroparlamentari Maltin fi Brussell, fi Strasburgu u f'Malta u li nibqgħu insegwu u nieħdu sehem fit-tmexxija Ewropea, barfin sħiħ u serju ta' x'inhuma l-isfidi Ewropej. Dejjem mill-perspettiva ta' x'jaqbel u x'inhu l-aħjar għall-interessi tal-Maltin u l-Awċin kollha. Temm jgħid Alfred Sant.